F'dibattitu fuq ix-xandir nazzjonali fil-programm Insights, il-Partit Nazzjonalista bagħat il-kandidat nazzjonalista Chris McAuliffe u saħaq li Gvern Laburista sab is-sodda mifruxa li ħallilu l-Gvern ta' Gonzi PN li l-kap Bernard Grech tant ifaħħar u jrid li jmorru lura lejn dak iż-żmien. Intkom ta' tlajtu fl-2013, intkom kelkom minn fejn tirtu u taħdmu. Meta mbagħad il-Partit Nazzjonalista kien mistoqsi fuq dak li qed jipproponi għal pajjiżna u kemm jiswew l-affarijiet, reġa' spikka dak rifless fil-Partit Nazzjonalista, nuqqas ta' preparazzjoni, għarfien u bla costings. Il-programm elettorali tagħna kulħadd jista' jarah. Il-costings huwa proċess li aħna ħankunu qegħdin nuru. Fil-programm il-Ministru Byron Camilleri fakkar meta l-Partit Nazzjonalista kien fil-Gvern ma kienx wettaq dak li kien wiegħed, jiġifieri tnaqqis fir-rata tal-income tax, xi ħaġa li l-Partit Nazzjonalista ġab skuża għax kien hemm kriżi finanzjarja, kriżi li ma toqgħodx fejn suba żgħir ta' pandemija globali. L-aħħar wieħed li niftakar il-Gvern ta' qabel 2013. Dakinhar Lorenz Gonza tgħix kemm kien wieħed li ħajnaqqas taxxi, ġiet mbagħad daqsxejn diffikultà u qal isma' milli għedna m'hemm xejn. Aħna bil-kontra. Aħna kull wieħda ekonomika dinjija. Darba, kien żgur li niftakarha. Darba kien hawn mhux biss reċessjoni, imma kien hawn pandemija u minn bikkejja hekk xorta implementajna l-wedit tagħna. In-negattività ta' partit li jrid jieħu l-pajjiż lura kompli tispikka hekk kif il-kandidat nazzjonalista mera issewwa magħruf. F'dol aħħar 9 snin, il-Partit Laburista ma ħolloqx niċċa waħda ġdida ta' investiment. Pronti pruvat tikkoreġih il-ġurnalista Marija Muscat li ġibdet l-attenzjoni li s-setturi suppost ġodda li semma Bernard Grech mhuma ġodda xejn. Però is-setturi li semmew mill-kap tal-Oppożizzjoni huma setturi uħud minnhom diġà li jeżistu e-sport pereżempju, il-gaming, l-intelligenza artifiċjali għalfejn qed jisejħu. Ma naħsibx li dawn huma setturi li qegħdin nittapjawhom b'mod tajjeb li qegħdin nkunu effettivi. Imbagħad il-Ministru Byron Camilleri semma ftit mis-setturi li ħoloq il-Partit Laburista fil-Gvern fl-aħħar snin. Mawx kumpaniji ta' 3D printing f'pajjiżna, tant hawn kumpaniji ta' 3D printing li hawn minnhom ukoll li jagħmlu research and development ġewwa pajjiżna. Imbagħad qalu nisma' aħna ħanħolqu niċċa ekonomika tal-esports, digital games and development. Tirriċerka ftit numru kbir ta' daw il-kumpaniji f'pajjiżna illi diġà jaħdmu ġewwa pajjiżna f'dan is-settur ekonomiku. Sa ftit ta' xhur ilu biss ġew f'Malta żewġ kumpaniji kbar tajjeb internazzjonali Narco Juran illi ġewwa Malta investew ġewwa Malta u fetħu l-operazzjonijiet tagħhom ġewwa Malta flimkien ma' kumpaniji oħra Maltin illi diġà jeżistu. Anke dal-aħħar fetħet l-Akkademja tal-Esports Athletes. Meta mbagħad inqabad li ma kienx qed jgħid issewwa, il-kandidat nazzjonalista infex jattakka lill-preżentatriċi tal-programm. Ma weġibniex. Aħna ser inkunu qegħdin inħabbru pjan fil-mument opportun, fil-jiem ġejjin ser ikunu jiena niskanta. Kull rispett nifhem li hawnhekk qed nilaqgħu jiena, però l-inqas ejja nġibu rispett lejn l-udjenza li qed tixtagħol